Il-budget tas-sena d-dieħla jinkludi allokazzjoni finanzjarja ta' 69 miljun euro għal persuni b'diżabilità, b'din iżieda ta' 9.3 miljun euro fuq din is-sena. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-inklużjoni Ġulja Farrugia waqt żjara fiċ-ċentru ta' matul il-jum tal-Aġenzija Support fl-Imtarfa. Hawnhekk il-Ministru Farrugia ta' dettalji dwar 3 proġetti ġodda fosthom l-ewwel ħabb inklusiv pajjiżna. Fost dawn Respite Center li se jinfetaħ f'Ħaddingli matul is-sena illi ġejja wkoll l-ewwel Inclusion Hub fil-pajjiż fir-Rabat fejn se jkunu mżewġa flimkien ċentru għall-anzjani ta' matul il-jum kif ukoll spazju għal persuni b'diżabilità waqdiet volontarji li ser ikollhom iċ-ċans u l-opportunità li naraw matul is-sena d-dieħla dan l-investiment l-ewwel xogħlijiet tiegħu illi jibdew ukoll. Ħabret ukoll is-sena d-dieħla l-Carers Grant se jiżdied bi kważi 180 euro għal 5368 euro u 89 ċenteżmu fis-sena. B'din titħallas anke lil ġenituri li ma jaħdmux ta' tfal b'diżabilità severa li għandhom inqas minn 16-il sena. Intqal ukoll żdiedet ir-refużjoni ta' ħlas għal terapiji li jingħataw tfal ta' taħt is-16-il sena. Żieda ta' 250 euro fis-sena biex issa din iċ-ċifra ittellet għal 1000 euro fis-sena.